في الجراج تحديك. عادك ما تعرفش مهبي. Il-ġimgħa ħa niltaqgħu ma' Filip għandu żewġ karozzi tlieta verament speċjali però dedikati għal xi ħaġa kategorija ta' sport partikolari. Ejħa taraw. Dan huwa Filip, għandu 37 sena u trabba l-Wardija. L-ewwel karozza tiegħu Escort RS Turbo u l-ħolma Toyota Supra Klassika. U din hija Amy. Issa siru tafu aktar tard. Filip, Nissan qed ngħidu? Nissan. Nissan. X'modellu? Nissan S14A. U armata drifting. Armata drifting. Għandu pattern verament sabiħ. Drifting ovvjament il-karozzi tnaħħulhom kull ma tistgħu, u xek? Minn ġewwa tnaħħulhom kull ma nistgħu. Biex issir iktar ħafifa. Tkun iktar ħafifa anke inti tkun iktar komdu ġewwa hekk. Di għandha l-bibin tal-fiber. Ħalli anke inti jekk il-qatta. Fiber ġej soħareġ u eħfef. Eħfef ukoll, eżatt. Dashboard naħin ilha. Litteralment iżżomm biss dak li għandek bżonn. Neċessarju, li għandek bżonn. Dak li għandek bżonn. Qed nara l-inqas ħallejt żewġ sit. Għamiltula mhilux għax kien hemm drift rights ta' charity. Okej. Dik ħaġa li toġobni. Okej. U ħallejtula hemmhekk għax fl-istess ħin ikun naqa' sabiħ. Għalfej drift car, xi jogħġbok fi drifting? Drifting minn dejjem kien joġobni, kont nara fuq l-internet u dejjem kont ngħid xi darba irid nerma xi ħaġa. Ġietni opportunità bl-ħsieb u minn hemmhekk dejna drifting. U x'trajt di? Di l-ewwel karozza li kellek? Di l-ewwel karozza, di l-ewwel karozza. U x'trajt di? Kemm ilha għandek? Ilha għandi issa 8 snin. 8 snin. U hekk x'trajtha? Le, jinxtrajta kienet għada road legal. Ok. Ovvjament ma kienieċ bil-numri ta' Malta, ma bil-tapizzerija kella magna originali SR20. Alright. Un baddejjem bil-mod biddel naqalem u naqalaw u waslet fej waslet issa. Imma l-ħsib dejjem kien li ħatkuna drifting. Drifting. Meta xrajta. L-iskema tal-żeba u d-disin taħħa. Qabel kienet bluna u kont mistieden taċ-charity show ta' Mario, il-banana, u d-deċidejna li nagħmluha dedikata għat-tfal bl-autism. Proset. Proset. Fil-fatt għaw xi elementi u xek. Hemm il-qalb dik hija simbolu tal-autism. U xi pupi li fil-verità huma simbolu tal-autism fil-karattru tagħhom. Daw karattri naraw fuq il-television. U għattam ta' konna fatti għamilt ħafna minnhom li joġbu l-tifla tiegħi. U zidna xi karattri oħra li għandhom l-autism. Interessanti, qed tgħid joġbu t-tifla xi t-tifla. Eżatt, għandi t-tifla għandha autism u id-dedika Italja. Tal-ġen. Proset, eh? Thank you. Proset. U ħallejta hekk, ħallejta hekk, mhux se tbiddilha. Le, issa m'għandi l-ebda interess. Jidha sabiħa. Sabiħa tiġbed line u qed tibgħat messaġġ b'saħħtu. Eżatt, eżatt. Qed tibgħat messaġġ b'saħħtu, proset. It's okay to be different. Proset. Di t-tellaqa, għadek tidrifti għadek. Minix competition bħalissa ħabba mpenji oħra ma fil-futur nidħol competition żgur. Di domanda dejjem insaqsija, għaw Malta naf li għandna bżonn trakka sura. Għandna bżonn hawn. Għal kwalunkwe kategorija ta' soqa, n-immaġina anka drifting. Anka drifting, aħna bħalissa nużaw trek ta' ħalfar tal-MDRA, imma għanna bżonn trek ta' għana għal-kull motorsport. Forsi xina bekk għalla jrid ikollna.
Eħe, suppost il-pjanijiet hemm qegħdin issa fl-aħħar, jiġifieri, u l-ħasra hija li tant hawn dilettanti bħalek li jridu ma jridux joħorġu fit-triq ma' karozzi oħrajn. Għandna xi xillegali, tu għax perikoluża. Mhuwiex żmien li toħroġ. Mhux se toħroġ f'karozza bħal di fit-triq u tgawdiha. Trid trakka dedikata fejn tista' terħila naqra. U jarmaw ħabba dak il-ħaġa u jarmaw. U ma jarmawx, u ma jarmawx. U l-ħasra hi nies bħalek anke tonfoq il-flus. Flus kbar. U m'hawnx fejn tgawdihom. U m'hawnx fejn tgawdihom. Tmur barra forsi għax ħafna. Naf ħafna li tajt magħhom li jmorru barra. Jiena meta tlajt, kien qed għadha mhux lesta, konna tlajna sqalija tlajt ma' ħabib tiegħi li konna niddriftjaw flimkien meta kont niddriftjaw ukoll. U konna ħadna pjaċir. Trek ma kienx xi trek kbira ħafna. Imma l-pjaċir. It-tik fej toħroġ il-full il-potenzjal sħiħ. Għandek trek mhux cones barrier, anke jekk żbaljajt. Iva. Bad naqra ramel mhux barrier. Mhux barrier, mhux barrier. Ma xi darba naslu. U le, naslu, naslu, naslu. Inti naf ukoll dilettanta kategorija oħra. Eżewqa, mhux hekk. Tgħid li naqra? Dilettant tal-autocross, propjament l-ewwel kont bdejt autocross kont għamel żmien waqaf dwar ġejt mod drifting. Issa reċentament dal-aħħar sentejn tlieta rġajt ermaj tal-autocross. U dik il-vettura li. Eżatt, dik Opel, Corsa B. Bil-Magna 14. Ilandek? Ilandi su 3 snin. 3 snin. Ġifi 3 snin ilek fuq l-autocross issa? Issa rġajt kont ħad break ta' xi 4 snienek u rġajt bdejt dal-aħħar 3 snin. Għal forsi minn qed isegwina ma jafx inhu l-autocross. Tispjega ħunna? Autocross insuqu ta' qali, ġo trek magħluqa sikura. Issuq bejn 5 karozzi u 4 karozzi. Skont kemm inkunu karozzi biex dak. Is-suq 5 laps għal 3 darbiet. Skont il-punti tiegħek tidħol final A jew B. Ok. U mbagħad minn hemmhekk il-final tieħu l-punti għall-kampjonat. Alright, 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 alright. U l-autocross ovvjament ma jsirx fuq track tat-tarma klix. Le, autocross ikun fuq il-ħamrija. Fuq il-ħamrija. Track tal-ħamrija. Fil-fatt il-karozzi huma pjuttost kif tgħid, spartani huma neqsimin kollox ukoll. Dawk jerġa' aktar mid-drifting. Mhux vera. Ma jiġi ikollok plastik ġewwa, anke ħabba safety. Seat wieħed, roll gauge. Għandek il-netting ma tieqgħu xi hekk. Għandek radiator jekk ikun wara qed ikun mgħotti biex xibka. Ħabba l-ċans li jista' jintlaqat. Dan daw l-affarijiet kollha xi jkun hemm ħafna taħbit mal-karozzi l-oħra? Ma jkunx hemm ħafna taħbit imminti qed isuq ma' 5 karozzi. Jaf kien hemm accident, jaf liħor ħareġ naqa' minn postu. Jaf kien hemm ġebla ġo trek żejra laqtitlek. Iva. Allura tagħmlu naqa' safety. Aha. Li ma tippreferi? Drifting jew autocross? It-tnejn sbieħ. Nippreferi autocross sar-raġuni li għandek it-trek meta rid mort provide qiegħda taqali inċempenejtlu għandi l-practice nista' nipprova għandi xi ħaġa. Mogħu drifting trid tistenna. Drifting trid tistenna. Għax mhix it-trek tagħkom. Mhijiex. Mhix it-trek tagħkom. Titħallas tal-ġurnata jekk l-provide ma ġiex tajjeb. Għandek ġurnata m'għandekx ċans terġa' tirranġa. L-oħra, jekk ħansuq il-ħadd, tlajt is-sibt, provajt, mort il-garax, is-set jajna, u dejjem ma kollox għandu s-sabiħ tiegħu. Iva, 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 iva. Li għandek il-power, għandek l-istil kif is-suq, dik għandek inqas power, imma mbagħad għandek erba' karozzi, ħamsa. Li qed jiġġieldu għandek il-mod kif ħassuq, din mhux qed tagħmilek effett kif dur ta' essa għax qed waħdek. Infatti dik jekk żbaljajt. Abżuk, jew għajt fej kontenti. Użgur, użgur. It-tnejn għandhom il-karattru sabiħ tagħhom. Eh, di forsi ftit iktar teknika għall-drifting fil-kampjonieri. Teknika dejjem taf kif inhi. L-oħra jekk it-trek kienet imxarba, għandek it-tajn jekk dan jixfafna għandek it-trak. Ħadd affettwak mod differenti kull darba. Għandek it-tajers jekk eżempju imxarba tagħmel tajers tal-imxarra biex għalluk iktar grip. Dik għandek ħafna affarijiet ukoll. U għaw dilettanti tal-autocross?
Aw ħafna, mhuwiex daqs motorsport ieħor immaw. Da biex niftehmu mhuwiex id-demolition darbi li nara. Le, le, da. Karozzi faqgħu l-karozzi kollha. Le, da, anzi, jekk tolqot lil xi ħadd li mhux seppost, għandek penalty. Jekk tolqot lil xi ħadd apposta biex niftehmu jew biex titfgħu. Tista' sserra side by side f'kantuniera, imma għandek il-limit minn fej tista' tmissu. Ftehmna, ftehmna. Inkella għandek il-penalty, għandek il-kamera, ġewwa. Mhux free for all it-tfal gas. Mhux bħalma kienu qabel bingers, eżempju. Eżatt, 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 eżatt. Għandek il-kamera ġewwa, jekk għandek accident jaraw il-kamera jekk jaraw li għandek tort, inti ġejt eliminat. Issa mill-ewwel, mill-ewwel. Tajjeb hekk, jkollok sistema, struttura. Jkollok dik l-istruttura li mhux da. Dak kont qed tgħid li hawn fid-dilettanti hux, mhux ħażin tiegħu? Hawn mhux ħażin. Is-sabiħ naħseb li kif qed tinti li għandek it-track tiegħek dedikat, allura dak li jkun jaf. Li jekk ħajidħol għalija għandu fejn. Eżatt, li għandek tkun les biex taħsel it-trap u t-tajn minn eżempju dilettant tal-kamoxxa jħobb jara karozza tiegħu. Mhux l-isport għalih, mhux l-isport għalih żgur. Mhux l-isport għalih żgur. Da jiġbed imbagħad dilettanti differenti. Show minn dilettant ta' karozza sabiħa tal-ħadd, di ħadd toġbu għax nadifa sabiħa. Eżatt. Dak na iktar differenti. Di jeħe, di kif għedna għandek iktar teknika u għandek iktar jien naf tistaturi iktar x'taf tagħmel. Eżatt, u għandek iktar power. Għandek kemm tritu. U Zaza, jitħlu għalija? Drifting? Drifting, jitnejn. Drifting jitlu, specialment daw li kollum karozzini dilom jenadom dew, BMW, ma karozzija jitlu bħala street legal. Ejja. Għandhom kategorija li jom, karozza titkun street legal. Street legal, imma titfaxħa drifting. Titkun karozza għali jom. U l-oħrajn, edin naqa differenti. L-ekollok 16 jamlu l-ek tipo licenzja għalik. Ġas biex għal fuq it-trakka. Eżatt, tu tista' ssuq hemm ġewwa. Infatti, ġa kien hemm tnejn illi ta' 16 qegħdin isuqu magħna autocross. Wow. Sabiħa xi qed niltaqa' ma' ħafna żgħażagħ li qed jitħajru jidħlu jew għal xi kategorija ta' sport tal-rif karozzi, jew jirrestawraw anki xi karozzi klassiċi li jibdew. Paw żgħażagħ ħafna hawn ħafna reġgħu. Hawn ħafna. Hemm ħafna eżempju fil-antik kellhom isirhom dilettanti issa laħqu. Iva, iva. U reġgħu jdiermu. U jerġgħu jibdew. Eħe, eħe, eħe. U forsi kif qed inti forsi missierhom jgħinhom ftit. Eżatt. Qed insibuha ħafna. F'dal-każ naħseb żgħażagħ ħajkunu iktar miġbudin forsi lej drifting minħabba forsi influenza. Iktar drifting iktar eżempju minn xtarak l-ewwel karozza forsi rear-wheel drive jista' jidħol għandu kategorija għalih. Eżatt. Aħjar milli jisuq fit-triq. U narawhom ħafna fil-films popolari ma' żgħażagħ hekk allura dak li jkun. Minn kien ta' kien żgħar kien jarawhom issa għandhom iċ-ċans li jipprattikawh. Ħan poġġik fid-darek mal-ħajt. Kieku kelli bil-fors noħodlok karozza minn daw. Li mażhom. Jibs ver darek mal-ħajt. Għax qed nelli huma għandhom il-karattru tagħhom. To be honest, dil-favorita ta' tfajla. Dik il-favorita ta' tifla. Aħ, iktar armela. Le, armela. Ġejdhom ħanieqaf naqla ħames żewġ naħat. Allura jibsa ħafna. Jibsa, jibsa. Naħseb overall naħseb ta' drifting inżomm. Għax anke jekk ma ssuqix jeda ġol garax. Għandha l-karat. Xort għandha għandha kollox xorta. Istart jaħħa għandek. Utlaq, eżatt, eżatt. Plus dak il-messaġġ li għandek għal. Eżatt, issa ġiet iktar personali. Il-valur issa oltre l-prezz. Eżatt, eżatt. Il-valur tagħha. Proset. Mela, ħan nifuq ftit hawnhekk. Issa ħan niltaqgħu mat-tifla ta' Filip u xek, fakkarni xek. Stepdaughter, Amy Dalli. Amy, ħan niltaqgħu ma' Amy, ħan nitkellmu naqra għax anki Amy tella l-għatu cross u xek. Ħan nitkellmu ftit magħha. Di karozza oħra tal-autocross u din hija ta' Amy. Amy, kemm għandek żmien? 15 u ħalaq 16 flulju. Ħatalaq 16 flulju. Għalfejn l-autocross? Bdejt nitla nara partner Tommy jisuq u
isni mhix mill-ewwel bdejt jinteressani daqshekk. U darba minnhom qalli issuq ana qari inti l-karta tiegħi fl-aħħar kont spiċċajna tlila. U qatlu x-xorta jiena. Probabbli sa dak il-ħin kont tgħid dam il-ġnub. Eżatt, kif qed jabda lili. U insomma morna żewġ dawriet u minn hemmhekk. Oġbitek. Vera ġobni. Għall-ewwel bdejt ngħid qotmu ħajna xili nhar makarozza u hekk. Imma hawnhekk daħsab. Di tiegħek. Di tiegħek. Kemm ilha għandkom issa? Naħseb ilha jisu sentej hekk. U hekk xrajtu għales ta'. Le, kull ma sibna l-bodi għalih. Okej. Il-magna għalija u konna għamil lilha kollox aħna. U bis-saħħa tat-tim. U basikament saret bis-saħħa tar-relikros għax ħarġet il- l-event ta' Rallycross u għadna l-wieħed minn tit-tim tagħna biex isuqha. Biex isuqha? U kien hemm ħafna ġifieri biex narmaw hawnhekk. Inti s'issa għadek m'għandek 16 ma tistax issuqha. Le, le, just practice. Tista' tippractice ja, iħallu waħdek u tmur spiss. Kont waqaft għal żmien għax kell il-magna bieħsara u mbagħad l-ġa xaqqa saħtiħor u fi saħtiħu l-anġajnija. Imma saħan pers li għadnik spiċajt low levels, nibda l-mur ta' spessi. Ossa dal-waqt 16 ux? Ija. Ġifiri, u 16 il-numru taħħa? Dak għabil taħħa boħti, s-ser u kol ħafna li ġifiri ta' il-birthday? Għal-birthday. Għal-birthday taħħa. U meta tgħid ħdimna fuqha u dornija u da inti kont magħhom qed taħdem fuqha din il-karozza? Kont nitla' ħafna l-garaġġ u hekk. U żbajnija aħna wkoll kollox aħna ġifieri. Tajjeb, tajjeb, tajjeb. Noħgosna xi ħadd hekk żagħżugħ, f'dak każ żagħżugħ anzi iktar. Għax noħgosna ra żgħażagħ jieħdu interessek. Karozza ma fija assolutament xejn li f'seat steering. U pedali ġewwa, kull ma tnara. Tħossok safe? Ħafna min-nies jgħiduli li kif tħossok safe għax biba miftuħa u m'hemm xejn magħluq. Imma dak il-ħin tħossok jisek qiegħda f'dinja oħra tħossok hekk. Ma qas tista' tiddiskrivi kif tħossok. Dik l-adrenalina tat-tellieqa. Ta' xi ħadd għaddej meħdejk qed taqbeż il xi ħadd. Anke meta tarahom aħseb wara ma tkun ġol karozza vera xi ħaġa sabiħa. Tippika ma' Filip jew? Ixtaqtek ta' ġifieri. Lilqot naqbad miegħu u għax min jorganizza tlieqa ta' tagħali. Ġili jgħid li suq aħjar minnu, unqod naqbad miegħu, ma m'għandix naqsek pika tara. Qed titina ħarsa blikra, he? Bla dubju. U le, le, introduċi kall-isport u anzi. Anzi hu. Di xi ħaġa li tarak timmaġinak tagħmel fit-tul? Eħe. Mhux ħaġa tal-mument hekk. Le, le, nixtieq inkopju fuq. Interessanti, forsi issa talaq 16, forsi sensi l-oħra. Niġu narawk naqra ta' qali. Namlu xi ħaġa hemmhekk. Ikun interessanti wkoll. Ikun interessanti wkoll. Mela, thank you Amy. Aħna ħnifqu ftit hawnhekk, ftit riklami, tmorru mkien, mhux sendumu ħafna, niġu lura u nsiru nafu ftit iktar il-Filip mill-viċin. Ibqgħu magħna. Thank you.
Filip, kem għandek żmien? Għandi 37. U fejn trabbejt? Jien trabbejt il-Wardija, issa dal-aħħar sentejn qed ngħix il-Mosta. Il-meta kont għadek żgħir hekk, Zazu, kien hemm xi karozzi li kont tara fit-triq jew fuq it-television u kont tgħid? Dak iż-żmien tiegħi qisu l-Mark Ones, l-eskort il-Mark Ones kellu wieħed hija u dejjem kont niftakar ngħid lan ikber irrid nixtri wieħed. U l-ewwel karozza mbagħad ta' 18 kienet? L-ewwel karozza kienet eskort Aristerbo is-Series 1. Nice. Dejt b'xaġa sabiħa mill-ewwel. Problemi bl-insurance biex issib insurance. U żgur ta' jtin, mela. Min jaf kif tolilek, u żgur. Wara dik, x'kellek? Wara dik, mbagħad kelli Cosworth is-Sapphire. Li kienet għamlet għandi żmien twil. U mbagħad kont titriq dejjem issir traffiku za dejjem. U ddeċidejt l-aħjar naqas naqa' mitriq. U kont xtrajt is-Silvja bħala hobby. Bħala eħe. Jgħid anqas is-suq ġo trek, mhux ġo triq. Mhux hekk. Oġbuk il-Fords qed li kellek l-Ares u mbagħad kellek il-Cosworth. Ħafna. Il-Ford bħala sbuħija joġbuni, xorta nemmen illi il-Ġappuniż b'saħħtu iktar. Onestament, imma l-Ford għalija dejjem tibqa' sabiħek ta' xaġa li toġobni. Xi karozzi Amerikani hekk qatt ma xi challenger jew xi Dodge. Joġbuni ma qatt ma ddi li ħsib ngħid ara għadha pieta għadha jew hekk xi darba nixtieq ikolli, imma sabiħ ma tixtieq lukra. Jekk nara wieħed ħanieqaf inħarislu. Jew aħna mmirah, imma mhux li kelli dik il-ħolma sissa li nixtieq wieħed. Meta tħares lura l-iktar vettura favorita tiegħek li qatt kellek u forsi neħħejt. X'kienet? Li neħħejt id-dispeċin il-Cosworth. Mi kont neħħejt isu bejn naqra rabja kellha naħsar u bejn dit għat-triq bdejt naraħħa naqa too much. Too much għat-triq, eħe. Ma kontx naf li l-valur tagħhom qatt jispara l fuq. Fej tobsor. Ma kelli l-ebda idea. Fej tobsor. Illum il-ġurnata kulħadd jitkellem fuq il-karozzi elettriċi. Titħajjar għal xi waħda? Għaxxejn. Kolla spiċċa bwilċa naħseb petlu nixtrih. Daqshekk dedikat għal. Meta l-ħaġa li bloħos ma toġobniex. B'saħħithom, eh? B'saħħithom ma naraħħix it-tip tiegħi. Fair enough. Kemm ili nagħmel dal-programm maqsumin il-mistednin li saqsejt fuq karozzi elettriċi, jiġifieri hemm min iħobbhom, hemm min bħalek ma jissapportihom xi ġifieri. Ma narħhomx it-tip tiegħi. Inti x'tagħmel, Filip? Jiena għajna dal-ħar 5 snin bit-trakkijiet nġor il-ma offerta construction. Tiegħek jiġifieri? Tiegħi. Issa l-futur naraw. U jkollok ħin x'tiddedika hekk għall-karozzi għal dal problema għall-familja. Naqa' problema biex tlaħħanqa ma' kollox. Tipprova sib għandha jgħinulna ħafna mellant il-mekkanik iż-żalu u mit-tim. Infatti reċentament ġiel anke nkun ħansuq ngħidu m'għandix ċans l-istul il-karozza biex jien nkompli x-xogħol, mhux xogħol kif ġol karozza u soqt. U soqt. Tajjeb ikollok timek. Eżatt, li tista' toqgħod fuq. Huma ilfa aħna familja fejn titlu affarijiet hekk jgħinu li jgħinu l-lejmi u ħafna. Sibu support kbir minnhom. Bej il-problemi ta' ħin u spejjeż għax dal-isport joħodlok l-ispejjeż ukoll. Tinkoraġixxi żgħażagħ jidħlu jiffollow jawkek, jagħmlu xi ħaġa? Ħafna żgħażagħ ġieli jkollhom ġast il-ħolma li jibdew toħdhom jew dawra. Jew tkellimhom naqa' turihom naqa' x'hemm involut. X'hemm involut. X'tib ta' xogħol jitħajru. Issek tippuxjhom li. Eżatt, jaqtawhom naqra li ma xtrek taqtawhom qalbhom. Dik eħe, dik. Dik. Dik eħe. Mill-familja għandek appoġġ? Min-naħa ta' Amy hemm ftit. Amy ħafna, l-Amy tippuxxani ħafna. Ma eżempju l-ġenituri tiegħi mhumiex daqshekk dilettanti, allura waħdi. Eħe.
Il-fajla t-puxjani specialment fejt tħol drifting joġoba. Nice. Ejnitna ħafna. Tajjeb li tistgħu taqsmu għall-inqas dak il-ħin ukoll. Għalhekk għall-inqas anke jekk hemm drifting jew ġiet qed tapprezza u qed tieħu gost. Eżatt, u qed taqsmu l-ħin flimkien xogħol. Eżatt. Tajjeb, tajjeb. Filip, kieku l-flus mhux problema. Karozza ħolm għandek f'moħħok? Supra. Ġappuniża xorta? Ġappuniża le. Supra klassika jew moderna? Il-klassika. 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 Għalfej supra? Il-magna tagħhom. Il-magna personalment toġobni iktar mix-xejp. Eh, u x-xejp tagħhom sabiħ tiġa. Sabiħ. Il-magna s'issa wasalt bħala tu ġejżetta għandi fuq is-Silvja. Ma naħseb li fuq it-triq it-tiksija pjaċir sewwa. Kun sabiħ ħafna. Allura morru fuq Silvja. Supra. Fuq supra. Proset. Grazzi ħafna Filip. Thank you intkom. Kemm tallimt affarijiet illum, tallimt ftit iktar fuq drifting. Tallimt fuq l-autocross. Tallimt ftit fuq l-autism ukoll. Ħadd gost niltaq ma' Filip u Amy, żewġ karatri vera żbieħ u laqgħuna tajjeb ħafna. U l-karozzi li għandhom tal-ġen, xi ħaġa tal-ġen. Ġimgħa d-dieħlet sar xi ħaġa kompletament differenti, ħammorru modern, ħammorru xi ħaġa Amerikana. Seguna l-ħadd li ġej. Dejjem fuq TVM fil-ħamsa ta' filgħaxija. Tinsix, eh? Garax li jmiss, is-sekondak taħdej.